Il-Gvern qed ikompli jgħin lil laqdiet volontarji f'attivitajiet kulturali u oħrajn li jitilgħu fil-komunitajiet Maltin u Għawċin permezz ta' ftehim bejn l-Aġenzija Leza u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. L-Aġenzija Leza se tkun qed tgħaddi 600,000 euro fuq sentejn lill-Kumitati Reġjonali biex dawn ikunu għad dispożizzjoni u jintużaw mill-Kunsilli Lokali u mill-laqdiet volontarji f'diversi lokalitajiet Maltin u Għawċin. B'hekk dawn jiġu mejjuna fl-ispejjeż marbuta ma' ħlasijiet ta' pulizija, uffiċjali tal-Leza u l-Protezzjoni Ċivili u għand attivitajiet kulturali u oħrajn li jiġu organizzati minn żmien għal żmien. Din l-inizjattiva li torbot ma' inizjattivi oħra meħuda fl-aħħar snin brabta mal-attivitajiet kulturali tħabbret mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, mill-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri u mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zera Faċivelli. Il-Ministru Owen Bonnici tkellem dwar l-importanza li bħala Gvern ikomplu jixprunaw l-attivitajiet fil-lokalitajiet biex jisaħħu is-sens komunitarju. Dan fil-waqt li jenfasizza li din l-għajnuna i bżieda mal-għajnuniet kollha li diġà jingħataw. Il-Ministru Byron Camilleri jispjega li l-Aġenzija Leza se tagħti ma' 600,000 euro mill-fondi tagħha lill kumitati reġjonali sabiex tkopri s-servizzi ta' diversi entitajiet li jaqgħu taħt il-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà. Kompla jispjega li meta jiġu organizzati attivitajiet kulturali u oħrajn wieħed ikollu jaħraq ċertu toroq għat traffiku kif ukoll ikun hemm bżonn pulizija fuq extra duty jew uffiċjali oħra tul l-attività. Segretarju Parlamentari Alison Zera Faċivelli qalet li permezz ta' dawn il-fondi addizzjonali l-Kunsilli Lokali ser ikunu f'pożizzjoni li allokaw aktar fondi fuq l-attivitajiet organizzati minnhom fil-lokalitajiet. Dan ifisser li r-residenti ser ikunu qed igawdu mill-livell aktar għoli ta' attivitajiet soċjo-kulturali lokali. Spjegat Zera Faċivelli kif saħqet li din l-inizjattiva hija prova oħra ta' sinerġija li teżisti u kemm il-Gvern u qrib il-komunitajiet.